Bil-proċeduri kostituzzjonali iridu jibdew, l-avukati tal-eks Ministru Justin Caruana ħadu azzjoni kontra l-Ispiker Anġlu Farrugia bħala ċermen tal-Kumitat tal-Standards. Bid-deputat Laburista tiftaħ ukoll protest ġudizzjarju quddiem il-qrati ċivili u titlob lil kumitat rappreżentant mill-Ispiker biex jiżgura li drittijiet ta' Caruana l-smigħ ġust ikunu rispettati u li kwalunkwe dibattiti li se jsiru ma jippreġudikawx il-kontestazzjoni kostituzzjonali tagħha fil-qorti. L-avukati ta' Caruana insistew li peress li l-Kumitat Parlamentari se jkompli jiddiskuti r-rapport tal-Kummissarju tal-Standards, il-Kumitat tal-Standards għandu interess direttu reali fl-azzjoni kostituzzjonali imresqa minn Justin Caruana u għalhekk huma talbu biex l-Speaker jiġi inkluż fil-kawża. Dawn l-aħħar passi legali segwu l-azzjoni kostituzzjonali li Caruana kienet ippreżentat 3 ijiem qabel il-miliet sigħat biss wara li rriżenjat minn Ministru tal-Edukazzjoni. Dik il-kawża li għadha qed tistenna l-ewwel seduta qed tikkontesta l-validità tal-liġi li tagħti lill-Kummissarju tal-Standards diskrezzjoni bla xkil li, skont l-avukat ta' Justin Caruana, effettivament kisret id-dritt tal-eks Ministru għal smigħ xieraq. L-avukati Michael Xrieħa, Franco Gallia u Joseph Camilleri iffirmaw iż-żewġ atti ġudizzjarji. Madankollu minkejja l-kawża ta' Caruana, il-Kumitat tal-Standards xorta jidher li huwa lest li adotta l-proċedura stabbilita minn dik l-istess liġi li qed tiġi kontestata fil-qorti. L-indikazzjonijiet huma li laqgħat quddiem il-Kumitat huma skedati li jsiru dan ix-xahar, speċifikament biex jiddiskutu u jiddeliberaw ir-rapport li jikkonċerna lill-eks Ministru. Il-każ huwa dwar il-famuż ġob li Justin Caruana tat li seb tagħha Daniel Bogdanovic bil-Kummissarju Hisler isib li dan lanqas biss kienu li ħejja ir-rapport li intalab jagħmel.